Operation Pedestal jew kif inhi magħrufa l-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija kienet ġrajja provvidenzjali li tat il-ħajja lil Malta li kienet f'xifer li ċċedi f'idejn il-qawwa tal-Assi fl-aħħar gwerra dinjija. Bħal kull sena l-ħamis fil-għaxija saret ċerimonja li fakret l-74 anniversarju ta' dan l-avveniment. Ċerimonja li però ma servitx biss bħala kommemorazzjoni għal wasla tal-konvoj, iżda li fiha nfetħet dar għal baħħara li jkollhom bżonn xi jiem ta' mistrieħ wara li jili twal ta' ħidma bejn sema u ilma. Id-dar li tinsab bis-swit il-Knisja tal-Is ġiet irranġata bi spiża pubblika ta' 300,000 euro sabiex taqdi l-ħtiġijiet tal-baħħara u kif spjega tajjeb il-kappillan tal-port din isservihom ta' wens. U fil-fatt illum qegħdin hawnhekk biex niftu dan iċ-ċentru. Kelli għajnuna kbira mill-Grand Harbour Regeneration Corporation u irranġajna żewġ solari, wieħed tal-kappillan tal-post u biex ikollu il-kumdi kollha x'jiena nemmen il għandu jkun full timer u għallu għandu jkollu kumdita kollha u naturalment ukoll is-solar ta' fuq huwa riservat għal baħrin illi meta jkollhom xi problemi jew għal xi raġuni oħra jistgħu joqogħdu għal ġranet hawnhekk u għandhom il-kumdita kollha wkoll. Intant fiċ-ċerimonja spikka l-istakkament ta' soldati lebsin l-uniformi militari ta' żmien l-Ingliżi, b'wieħed minnhom anki daq is-sirena dik li kienet fakkar lil missirijietna biex imorru jsibu l-ken mill-qilla tal-bombi. Is-soldati waqt din iċ-ċerimonja sparaw tiri ta' salut fil-waqt li minn fuq il-Patrol Boat P-21 intefet ukoll kuruna ta' fjuri bħala turija ta' rispett lejn il-vittmi fit-tieni gwerra dinjija. Ma setax jonqos li l-awtoritajiet tal-pajjiż ukoll juru ommaġġ lejn dawk li b'impenn wettqu s-servizz militari u mietu waqt il-gwerra.